Il-Ministru tal-Finanzi Edward Cicluna ammetta li l-iżvilupp u twessih tat-toroq probabbilment se jinkoraġġixxi lin-nies biex jagħmlu aktar użu tal-karozzi privati. Dan kien konfermat mill-Ministru Edward Cicluna nnifsu waqt konferenza li għaliha kien hemm preżenti wkoll il-Ministru tat-Trasporti Jim Borg. L-idea ta' twessih tat-toroq se twassal għal numru ogħla ta' karozzi u din ġiet ikkritikata minn diversi NGOs li qed jargumentaw kontra twessih tat-toroq u tqattih ta' siġar. Edward Cicluna kompla jgħid li jrid ikollok trasport pubbliku modern bl-aħħar teknoloġija u li jissodisfa l-bżonnijiet tan-nies sabiex tħajjar lin-nies jużaw it-trasport pubbliku minflok il-karozzi privati. Dan ikompli jikkonferma kemm verament it-trasport pubbliku f'Malta għadu lura. Min-naħa tiegħu il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija f'kumment li kiteb fuq Facebook sqar kif għall-kuntrarju tal-Ministru li mhux qed jagħti l-ebda soluzzjoni jew tama, il-Partit Nazzjonalista se joffri tama u jagħti soluzzjoni fattibbli. Il-Partit Nazzjonalista se jtaffi l-problema ta' traffiku, irrażżan it-tniġġis ingħadda fl-arja tagħna sabiex kull min jgħix f'pajjiżna jkun jista' jgħix ħajja aħjar.